lokalment ftit li xejn kien hawn min kien jazzarda jikteb dwarhom. Silta minn l-istramp ta' Oliver Friġġieri. Uff, xi dwejjaqa. Le xi drab il-ġiri ma jfissirx għaġla, iżda biża'. L-ar ħaġa meta jkun hemm it-tnejn flimkien, għaġla imbeżza. Wara ħarba twila, donna bla tmiem, issa li kien għoddu qorob lejn il-bib taċ-ċimiterju qadim, beda jħoss ruħu mingħajr saħħa. Ġismu nieżel biċċa fl-art, bla ħoss. Xtaq iwaqqaf ħesrem lix-xita indifferenti li kienet ilha nofsija sħiħa ċċaqċaq bl-aktar ton monotonu ma' ġismu u ttektek bħal mutur goff ġewwa l-kuruturi solitari ta' moħħu u ta' widnejh. Iżda kif seta', min qatt irnexxielu jwaqqaf ix-xita hekk qisu qatt ma kien xejn. Idea banali li Barukk innamra magħha għal nofsija sħiħa. Xtaq jintefa' jistrieħ fuq il-ħaxix aħdar tal-Mogħdija jew taħt xi bib antik ta' wieħed mill-irtiset storiċi li ltaqa' magħhom fi triqtu, il-koll siktin, mimlijin osservazzjoni. Il-bibien tal-irtiset ħaseb mhumiex bħal tal-vilel u meta tintasab bil-qiegħda fuq xi jadba tagħhom ħadd ma jiġi jkeċċik u jħares lejk bl-ikraħ anqas il-klieb għas-siesa. Rid jieqaf, jieħu nnifs għall-inqas u jilaħħaq mar-ritmu sfrenat tat-taħbit ta' qalbu tas-soltu. Min ma jħossux jistejqer meta jserraħ sidru mill-leġa ta' nifs maqtuħ. Min jistrieħ bla ma jara x-xemx tiela anki meta sħab u iswed u smewwiet mimlijin ilma. Iżda Barukk kien jaf, ma setax jieqaf. It-telqa ta' ġismu mxarra pasra ma kienx biżżejjed biex toqtol fih il-ħuġġiġa tal-biża li kienet qiegħda taqbad. Hemm nar li l-ilma ma jitfihx. Laħmu kien kiesaħ u għadmu kien kiesaħ għaliex kiesaħ kien l-istaġun u kiesaħ il-qtar maħrub tax-xita u kiesħa l-kewba li twielet taħta. Madankollu kellu jwaqqaf mill-ġiri u jimxi, jaġġel kemm jista'. Iċ-ċimiterju ma kienx il-bot wisq iżjed. Le, issa ma kienx il-bot wisq. L-istramp huwa romanz li Friġġieri ppubblika fl-1980. Dan ir-romanz ippubblikah 9 snin wara li kitbu, fil-fatt il-manuskritt illi kellu isem ieħor kien jismu Meta ma jitbiddel xejn għandu d-data tal-1971. It-tnikkir tiegħu biex jippubblika r-romanz aktarx huwa marbut mat-temi skomdi, diffikultużi illi jitratta li dak iż-żmien lokalment ftit li xejn kien hawn min kien jazzarda jikteb dwarhom. Jista' jkun li ħabba dawn l-istess temi fil-fatt numru ta' snin wara li kitbu, Friġġieri ma baqax gburi b'dan ir-romanz, ċaħdu u aktar ċaħdu minħabba li kien jirrakkonta verità li kien iħoss li forsi mhux kulħadd kien lest għaliha. Is-silta li qrajt hija l-ftuħ tar-romanz u għażilta x'inħoss li l-ftuħ jistabbilixxi t-ton malinkoniku u l-burdata anzjuża tar-romanz kollu. Hija silta li tiddeskrivi l-vjaġġ saċ-ċimiterju, vjaġġ mimli intensità li Barukk jagħmel waħdu. Hija ħarba twila li donna twitti t-triq għal ħarba itwal li jwettaq sa tmiem ir-rakkont. Ix-xita indifferenti u kiesħa tinbidel f'soċjetà indifferenti, birda. F'dan ir-romanz niġu bwiċċ imbwiċċ mad-disprament tal-individwu li ma jsibx postu, mas-solitudni profonda, niffieda tal-bniedem li dejjem kellu min iħares lejh bl-ikraħ li ma jaċċetta ħadd imma jiġġudikah kulħadd. Il-bniedem li ma jsibx l-ispazju ħieles u l-kundizzjonijiet xierqa biex jifhem lilu nnifsu. Minkejja t-tentattivi kollha isiba impossibbli jgħix ħajja awtentika għax forzi akbar minnu jimponu ruhom fuqu il-ħin kollu. U tassew li xejn ma jitbiddel għax lil Barukk ġeluh jaħseb li huwa xejn, li huwa insinifikanti u li bħalma ma jistax iwaqqaf ix-xita, il-bidla f'ħajtu ma jiddetermina jixu.
Dan mhuwiex ir-romanz tas-soluzzjoni, tat-trasformazzjoni jew tal-fidwa, huwa ir-rakkont tal-ansjetajiet, tal-emozzjonijiet intensi, tad-disfunzjonalità, tat-tama fix-xifer, tal-ħajja fil-marġini. Diversi drabi f'Riġieri għal kull meta intervistaw kien jgħid li l-ikbar sodisfazzjon għalih kien meta persuna tmur fuqu u tgħidlu li bil-kidba esprima dak li hi tħoss imma ma tafx tesprimi. Jew inkella meta xi ħadd jaqra x-xogħol tiegħu u jitfarraġ għax jgħid qed imbagħti imma l-menu m'iniex waħdi. F'Baruk fil-protagonist imlaqqam stramp minn ta' madwaru għax ma femuhx hemm vulnerabilità familjari. Fl-istramberiji tiegħu hemm il-fraġilità umana. Dan il-vjaġġ Baruk jagħmlu waħdu, imma n-narrazzjoni konfessjonali tkaxkarna magħha. Baruk jitneżża qudiemna u għal min jidentifika mal-vulnerabilità, mal-fraġilità ta' Baruk, dan ir-rakkont kapaċi jfarraġ, kapaċi ifejjaq forsi ukoll.